Malli xiref mill-palazz tal-President bħala Prim Ministru ta' Malta f'Misraħ San George, il-Prim Ministru Robert Abela ntlaqa minn folla kbira li nġabret biex issegwi l-ġurament tal-ħatra tiegħu bħala l-Prim Ministru ta' pajjiżna. F'kummenti lill-medja, Dr. Abela tenna li jinsab emozzjonat u fl-istess waqt sodisfatt li ser ikun qed imexxi lil pajjiżna. Sodisfatt ħafna bil-privileġġ li se jkolli li nservi l-poplu Malti. Wara ġurament, akkumpanjat minn martu u minn bintu, huwa mexa tul triq ir-Repubblika fejn sellem lill-pubbliku fl-isfond tal-ajta Robert. Dr. Abela inħatar bħala Prim Ministru ta' Malta wara li kmin il-ħadd filgħodu ġie elett mexxej tal-Partit Laburista. Malli wasal fi Pjazza Kastilja, Robert Abela sabet tistennieh ġemma oħra ta' nies. Jistennew ukoll il-ħaddiema kollha tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Wara li l-ħaddiema selmu lil Dr. Abela u lil martu u lil bintu huwa ntlaqgħu wkoll minn membri parlamentari Laburisti fosthom id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u uffiċjali tal-Partit Laburista. Dan qabel ma daħal fil-Kamra tal-Kabinett u fl-uffiċċju tiegħu fejn sab ittra mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Dan qabel ma daħal fil-Kamra tal-Kabinett u fl-uffiċċju tiegħu fejn beda mill-ewwel bil-ħidma tiegħu. One News tkellem ma' bosta persuni li assistew bħerqa għal-ġurament tal-Prim Ministru. Fost oħrajn, tkellimna mal-mara li mar fuq għal-Prim Ministru mal-wasla tiegħu fi Pjazza San George. Ferħu, il-Prim Ministru jiġi fuqek l-ewwel. Ħassejtni naqa ċita. Rajtu ġi jiġri fuqek mal-ewwel ħareġ minn ġal karozza ġifieri. Għalija ġi. Bosta faħru wkoll il-karattru tal-Prim Ministru ġdid u awgurawlu għal-ħidma tiegħu fit-tmexxija tal-pajjiż. Jaf imur man nies ħafna jiġbed nies. Bniedem ta' fibra u nafdaw fih 100%. Jalla jkompli fuq l-ħalla ta' qablu u tifel mir-raħal dak minn ħalta xil gburin. Nawgurawlu minn qalbna u naqdu kollha laburisti flimkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.